Nilqawkom għal kwiz ieħor mis-sensiela Premju Servizz Bid-Bissima grazzi għall-MCCAA. U din id-darba hawnhekk għandi lil Valeri u xek. Kif inti Val? Bonġu, all right. Bonġu, inti taħdem ġo stabiliment fejn tbijaw żraben. Ekku, U kemm ilek taħdem hawn? sendek. Sentej, ġifieri rajt naqra da sentej. Iva, Sabiħ u forsi xi naqra ikraħ ukoll. eżatt, eżatt. Issa llum ġejb sitwazzjoni għandek u rrid nara kif ħatoħroġ li minna. Mela, ti ġiet tixtri żarbhom minn għandkom, tipoda u ma rreċċititx tajjeb. U it-tieċ inserta traċċi 5 bħalu da żarbhom. Naħseb kien b'offerta tajba. Issa pretendiet illi intom tibdlula jew inkella twal flus lura. X'tagħmel f'dis sitwazzjoni? Nipprova nispjegala li aħna m'għandniex control ta' min jixtri żarbun fejn se jirbieħ u nipprova ngħidla li m'għandix raġun u m'għandniex control fuq dal-affarijiet aħna. Issa di interessanti, taf li m'għandix raġun, imma hawn min jipprova jieħdu r-raġun xorta. Iva, Allora kif jirnexxielek tibqa' edukata ma' xi ħadd illi qed jipprova jħoddlok ir-raġun meta m'għandux? Nasab bizmin tiġġa xej paċenzja u għal-mannis, għax inkella ma tkunx tajjeb għal xogħol. Proset, u b'dak il-komment naħseb illi proset ħaqek ukoll illi tiġi nominata min jaf forsi għal premju Servizz Bid-Bissima. Grazzi ħafna Val.